Tom hanet kalmu fuq biċċa għodda li tintuża fil-raba biex tagħmel indani dritti. Hawnhekk għandna il-line winder li huwa tip ta' reel simili tas-sajd biex kabbeb il-ħabel ikollu fuq u ammont sostanzjali ta' ħabel u għaw għandna l-musmar. Mena l-ewwel, issa deħan urilkom fuq skala 0 ovvjament. Mena l-ewwel daħħalna dan. Sewwa, qed tindunaw jinħall waħdu u għandna dan. Naslu d-distanza li rridu, per eżempju ħanamlu ħaw, ovvjament dan ħajkollna iktar tul. Inqabżu l-ħarira fuq din il-ħadida, kemm dawwarni waħda magħha, niġu għaw u nistira. U hekk għandna gwida kemm għal maħzeq meta nagħmlu gandot kif ukoll għall-moħrit biex naqtaw linja dritta. Issa biex kebbu il-ħaġa hija ħafifa b'dan. Ovvjament dan mhuwiex għall-bidji l-kbir dan huwa għal min għandu xi biċċa żgħira. Mena naqalgħu il-pin, naqalgħuh minn hawn minn ma l-oqdra minnha. U jitkebbeb faċilment. Kien taqla dan u nistgħu niġbruh. Dan huwa għodda utli ħafna għal minnu bidwi. Ikun li naqa' x-xogħol perfett jew għandu naqa' OCD bħali. U kien jista' ma fiha xejn tista' taħdemha, jiġifieri kull ma trid romblu ġi xi msiemel tal-ħadid. U biċċa romblu u tinħadem faċilment jew issib tax-xiri. Okej. Grazie.